Bejn Ottubru u Diċembru li għadda kien hemm żieda ta' 2753 persuna iżjed taħdem f'impjieg full-time meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2019. Dan skont il-Labour Force Survey fejn juri li b'kuntrast mal-pajjiżi ta' madwarna Malta reġistrat din iż-żieda tal-impjiegi full-time minkejja il-pandemija. Meta feġġew l-ewwel każijiet ta' COVID-19 f'Malta ġinnu ta' tnaqqis ta' 666 impjieg full-time. Madankollu fl-aħħar kwart tal-2020 is-sena li fiha l-pandemija ġabet magħha ħafna sfidi ekonomiċi fost oħrajn, l-ammont ta' ħaddiema full-time kienu jgħoddu għal 229,255, jiġifieri żieda ta' 1.2% fuq is-sena ta' qabel. Ta' min jinnota li dawn ir-riżultati pożittivi f'kuntest ta' sfida ġew minn numru ta' pakketti ta' għajnuna mingħajr preċedent mill-Gvern, flimkien mal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro. Fattur ieħor li ħareġ mill-istess statistika uffiċjali huwa li f'dan iż-żmien ta' sfida ma naqax l-ispirtu ta' intrapriża lokali. Tant li minkejja li fl-ewwel kwart kien hemm nuqqas ta' ħaddiema li jaħdmu għal rashom, dan ma kienx l-istess fix-xhur ta' wara. Tant li fl-aħħar kwart ġiet irreġistrata żieda ta' 546 ħaddiem meta mqabbel mal-istess żmien fis-sena ta' qabel. Jekk nagħtu ħarsa lejn il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea waqt li Malta kellha żieda ta' kważi 3000 impjieg full-time, Ċipru rreġistrat 2500. Iżda fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja kien hemm it-telf ta' 162,000 impjieg full-time, filwaqt li fi Spanja ġie rreġistrat nuqqas ta' 516,000. L-Olanda li qabel il-pandemija kienet mutur ekonomiku fiż-żona euro ukoll kellha tnaqqis sinifikanti ta' 103,000 impjieg full-time fuq medda ta' sena. Pajjiżi bħall-Awstrija u r-Repubblika Ċeka li qabel il-pandemija kellhom fost l-inqas rati ta' qatt, in-numru ta' persuni li jaħdmu full-time naqas b'44,000 u 51,000 rispettivament. Dan it-tnaqqis seħħ minkejja li l-gvernijiet taw sosten finanzjarju sostanzjali. Madankollu l-ebda gvern ieħor ma ta' l-istess għajnuna li ta' il-Gvern Malti. Fejn f'Malta, in-negozji nataw sussidju għax tilfu l-beħ u bosta baqgħu iħaddmu l-ħaddiema bl-istess sigħat ta' qabel il-pandemija.